Fl-iskiet ħemda u paċi, flimkien bħala familja waħda jiċċelebraw is-sinifikat vera tal-miliet, it-twelid ta' Ġesu Bambin. F'jum il-miliet żorna l-Monasteru ta' Santa Katarina fi triq ir-Repubblika l-Belt u hemmhekk iltqajna mal-Madre Michelina Mifsud li flimkien ma' 4 sorjiet oħra reġgħu iċċelebraw miliet ieħor flimkien. Il-miliet ifisser ferħ, għaqda u mħabba. Inna nfisser il-miliet hekk wara mxi daqsxejn diskwit bejn familji. U dan tkun il-ġurnata li tista' taqqat il-familji. Madre Michelina Mifsud spjegatilna kif jum il-miliet bħal kull ġurnata oħra għamet filgħodu u wara l-qudies bdiet tipprepara l-ikel għall-ikla ta' nofsinhar. Ikla speċjali, mhux biss għax hija l-ikla ta' jum il-miliet, imma minna kienu se jieklu 4 anzjani li m'għandhomx ma' min jiċċelebraw jum il-miliet. Għaldaqstant il-madri għaltinna kif ħasbet li se tqassam l-ikel li sajret ma' dawn l-anzjani u b'dan il-ġest se tferraħ lil dawn l-anzjani li se jqattaw il-miliet fis-solitudni. Xi waħedhom inċellenti xi waħedhom. Għax familja forsi m'għandhom. Xi waħedhom. Jsibu hawnhekk dana u tar ir-rikoxxenza lejhom tagħhom lejkom bagħad, kemm huma anzjani jifhmu u jirringrazzjawk ta' dak li inti tagħmel magħhom. Ta' bniedem qiegħed jgħix waħdu, forsi bniedem ta' 80 sena, raġel, m'għandu l-ħadd. Madre Michelina Mifsud ilha fil-monasteru għal dawn l-aħħar 56 sena u rakkontat kif żmien il-miliet huwa żmien nostalġiku fejn tiftakar fil-memorji sbieħ li kellha maħu tas-sorjiet l-oħra. Hija rakkuntat kif dawn iż-żminijiet tiftakar meta l-monasteru kien mimli ħajja u fih kienu jgħixu 36 soru u f'jum il-miliet kienu jorganizzaw attivitajiet bejniethom. Li dak iż-żmien konna nagħmlu ċerta affarijiet illum ma nistgħux nagħmluhom fil-miliet. Għax intek taqqat il-miliet fil-għaxija, pereżempju, konna nġabru fil-kamra ta' rikreazzjoni ta' dik il-kamra kollha sorjiet, niċċajtaw, nitqu, nilagħbu t-tombla. Illum fadal biss memorji. Ma' Madre Michelina Mifsud inżilna fil-kannierja li tinsab taħt il-monasteru, fejn hemm mitfuna aktar minn 31 soru. Hemmhekk jaqalet talba għal ruhom. Mulej, għatihom il-mistier ta' dejjem, dawn ta' dejjem jiddifuhom, jistrieħu fil-paċi hawnhekk. F'dawn iż-żminijiet ta' festi, Madre Michelina Mifsud awgurat li ma jintilifx is-sens reliġjuż ta' din il-festa u li kulħadd jgħix l-ispirtu veru tal-miliet. Fakret lil kulħadd li minkejja u sorjiet l-oħra jinsabu fil-monasteru ma joħorġux, jafu sew ir-realtajiet u l-problemi li jeżistu fis-soċjetà Maltija. Madre Michelina Mifsud għaltinna li huma jitolbu għal kull wieħed u waħda minna. Aħna hawnhekk jiġu ħafna nies. Kull nies jiġu hawnhekk. Jekkom jikellmukom il-gradi. Jekk ġew nies separazzjoni, jekk niġġew biqrati, jekk niġġew bid-drogi, jekk nies ridu l-bambini tihom tarbija. Tara mbagħad li ħanajlek, ġifieri onestament ħanitkellem jiena għandi d-difetti tiegħi mir-rasi ta' riġlejja. Però dejjem ngħidilhom aħna nagħmlu 5 qudiesiet fix-xahar għal bżonnijiet tal-benefatturi ħajjina mejtin. Biex ma tasalx it-talba tiegħi mis-sagrifiċċju tal-quddiesa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.